Illum magħna hawnhekk għandna lil Patri Joe Saliba, provinċjal tal-Karmelitani, u wkoll il-Fader Ivan Patri Ivan Xikluna. Patri Joe, l-Ordni Karmelitan, kif beda u kif infirex? Mela, beda fis-seklu 13, l-aħħar tas-seklu 12, bidu tas-seklu 13. U beda fuq l-olja tal-Karmelu. Dak iż-żmien kien hemm ħerqa kbira ta' nies li jagħmlu esperjenza tal-Alla. U wħud ħassew kienu jħossu wkoll li l-pellegrinaġġ lejn l-Art Imqazza kien xi ħaġa kbira ħafna. Kellhom xewqa, kien hemm min kien wieħed mill-kruċjati, jiġifieri imorru biex jiddefendu il-post ta' fejn twilet għex u mietu il-mewt il-Mulej Ġesu. U dik hija dak huwa l-post tiegħu. U kien hemm min kellu hekk ħerqa kbira li jmur hemm u jgħix hemm. Dan fil-post hekk marbut mas-Sinjur ta' Ġesu Kristu. U dawn kienu grupp ta' eremiti, grupp ta' li iltaqgħu flimkien fuq l-olja tal-Karmelu. Fuq l-olja tal-Karmelu minna nfisha kienet xi ħaġa partikolari, marbuta ħafna mal-Profet Elija. Kien post il-Karmelu il-kelma tiegħu minna nfisha hija ġnien. Tajjeb, mela, fil-ġnien tal-Mulej. L-olja din l-olja tal-ġnien tal-Mulej, ġifieri hemmhekk iltaqgħu flimkien u iddeċidew li jgħixu din il-ħajja ta' flimkien. Fil-fatt kien hemm diversi għerien u f'nofshom bnew kappella, dedikawha il-Verġni Marija. U nies bil-mod bdew jirreferu għalihom bħala l-aħwa tal-Imqazza Verġni Marija tal-Olja tal-Karmelu. Hemmhekk ġifieri bdiet din l-esperjenza tal-Alla, esperjenza ta' flimkien u anki ma kienx hemm aħna m'għandniex fundatur. Tajjeb, l-Ordni Karmelitan m'għandux fundatur, daw kienu grupp ta' flimkien. Fi għalina dak il-valur tal-flimkien huwa importanti ħafna. Ifakkarni ħafna kif dik li għadu kemm ħareġ il-Papa Fratelli Tutti. Tajjeb, il-koll l-aħwa. Però ġifieri din hija tema sabiħa illi hija tisma' ħafna l-fraternità. Bdejna hemmhekk ġifieri u bil-mod il-mod bdew ukoll jinżlu fil-pajjiżi fl-irħula tal-viċin, però ġara li kien hemm il-Mislem li beda jersaq ħafna biex jieħu l-postijiet ta' Ġerusalem u tal-postijiet tal-viċin u kellhom jitilqu minn hemm. Kellhom jitilgħu lejn l-Ewropa, fil-fatt l-Italja, l-Ingilterra, Franza u iktar qudiemhom infirxu mad-dinja. Kienu magħrufin ħafna kemm matul iż-żmien ġifieri taw kontribut kbir fid-dinja, anki f'din l-ispiritualità, fil-ħeġġa lejn Alla. Tajjeb kif naraw iktar quddiem anki fl-istess spiritualità tagħna, ġifieri kif inhi marbuta kemm il-Profet Elija u anki il-Verġni Marija. U matul iż-żmien jitaw kontribut kbir kemm fit-tagħlim, kemm fil-apostolat. Meta daħlu l-Ewropa, kellhom naturalment jibdlu il-forma tal-ħajja tagħhom. Adattawha ċoħe għal-mod kif kellhom jgħixu, għax issa qegħdin jgħixu fl-ibliet. Hemmhekk ma kienux fl-ibliet, hemmhekk kienu fl-Olja tal-Karmelu, l-Erien, eċetera. Ma hemmhekk kellhom jirdattaw. U adottaw il-ħajja li kien diġà beda San Franġisku, San Dominku, l-ordnijiet mendikanti, adottaw anki dik il-mixja. Tajjeb, u fil-fatt ġifieri taw kontribut kullimkien. Aħna fejn il-Knisja issa jħinna nagħtu l-kontribut tagħna. M'għandniex propjament marbutin
ma' appostolat partikolari, imma naturalment dejjem l-enfasi qawwija, kif naraw anki mill-karizma, l-enfasi qawwija li aħna nkunu u ngħixu fil-preżenza tal-Alla u nresqu n-nies lejn Alla. Tajjeb ħafna. Mela spjegajna naqra kif infirex l-Ordni Karmelitan fl-Ewropa u kif beda, il-wasla tiegħu issa hawn Malta. Kif wasal hawn Malta? Tajjeb, aħna qisu xi 200 sena wara li bdejna, il-Karmelitani ġew ukoll f'Malta fil-1418. Kif semmejt, ġifieri mill-Art Imqazza fost l-oħrajn marru l-Italja u l-ewwel ma ġew Sqallija f'Messina. Tajjeb, fil-fatt minn hemm mbagħad aħna konna nagħmlu parti meta ġew il-Karmelitani minn hemmhekk ġew minn Sqallija u konna nagħmlu parti mill-provinċja ta' hemmhekk. Kien hemm Sinjura Margherita d'Aragona li ħalliet dawn l-artijiet għall-ordni li jiġi hawnhekk biex joħsib jgħixhom u anki biex ikunu jistgħu jgħixu bil-istess sosteniment tagħhom. Minn hemm ġifieri minn hawn minn din il-kulla biex ngħidlek minn dan il-post fejn bdejna, tajjeb fil-Nunzjata, fil-Nunzjata hawnhekk fil-kappella, hawnhekk kien hawn devozzjoni kbira tajjeb lejn il-Nunzjata. Fil-fatt ġifieri jirrakkontaw li anki kienu jinżlu purċissjoni mill-katedral hawnhekk fil-25 ta' Marzu. Kienu jinżlu pellegrinaġġ hawnhekk. Il-Knisja kienet ikbar milli bħala kappella saru la diversi tibdiliet. Però still ġifieri hawn kien hawn anki komunità, kien hawn kjostru, però biżmien hemm żewġ raġunijiet mhux ħanoqgħod nidħol fihom ġifieri għaliex kellhom jitilqu minn hawn jew minħabba xi ittra li kien ħareġ il-Gran Mastru jew inkella kien hemm xi raġuni oħra li kellhom bil-fors jidħlu u jgħaddu għall-imdina biex ikunu marbutin magħluqin fil-ġid. Minn hemm barra l-imdina kien hemm ukoll il-belt sewwa ħarġu lejn il-belt lejn il-Birgu illum m'għadniex hemmhekk u anki għaddew għal Balluta, Santa Vendra, il-Fgura u fl-Erdeli. Tajjeb, ġifieri dawn huma kollha l-postijiet fejn bħalissa qegħdin għandna l-preżenza tagħna, qed nagħtu kontribut kbir kemm għax għandna 4 parroċċi, ġifieri il-Balluta, fl-Erdeli, tajjeb il-Fgura u Santa Venera li l-koll qed nagħtu l-kontribut tagħhom. Permezz tagħhom hemm l-iskola Sejn tal-Ajas, għandna wkoll dan is-Santwarju tal-Belt tal-Madonna tal-Karmnu u għandna din id-dar tat-talb l-Nunzjata dedikata li hija post fejn wieħed jista' jiġi jieqaf ftit mill-ġirja ta' kuljum jiltaqa' iħoss din il-preżenza qawwija tal-Alla s-silenzju li Alla jkellmu u fl-istess kien jiġġedded fil-ħajja tiegħu personali. Dan huwa l-firxa tagħna bħala kontribut għandna wkoll l-Istitut Karmelitan li qed jagħti kontribut kbir anki fil-formazzjoni ta' leaders, fil-formazzjoni ta' persuni li jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom l-qudiem qegħdin involuti fit-tmexxija jew inkella f'mixja personali ta' tiġdid. Jiġifieri l-Nunzjata hawnhekk dan il-post kienet l-ewwel komunità u xekk li kienet tgħix hawnhekk u mbagħad ma' żmien ġiet dar tal-irtiri biss. Eżatt. U anki darbtejn fix-xahar fl-4 ta' nofsinhar il-ħadd l-ewwel u t-tielet ħadd qed nagħmlu qudiesa fl-4 ta' nofsinhar. Kun hawn il-kappella nagħmlu qudiesa hemmhekk. Fader Ivan, il-kariżma tal-Ordni Karmelitan, x'inhu dak li jagħmilkom Karmelitani? L-ewwel nett naħseb tajjeb nispjegaw x'inhi kariżma u x'vera kelma tqila hekk ġie mill-Grieg. Fil-kuntest nisrani u fil-kuntest tat-Testament il-Ġdid, il-kelma kariżma tfisser don ta' Alla lil xi persuna jew inkella grupp ta' persuni. Huwa don li Alla jagħti lil persuna jew grupp ta' persuni biex huma jikkontribwixxu
għal-bini tal-Knisja, għat-tisħiħ tal-Knisja, ġifri mhux don għalija biss biex nozzu jiena biss, imma huwa xi don li Alla jagħtini lili jew inkella l-grupp ta' persuni biex aħna nagħtu s-sem tagħna fit-tisħiħ u fil-bini tal-Knisja. Issa id-dom partikulari li l-Ispirtu Santu ta' lill-Ordni Karmelitan huwa s-sejħa l-kontemplazzjoni. Il-qalba ta' sejħa tagħna hija l-kontemplazzjoni. X'in il-kontemplazzjoni? Kelma oħra daqsxejn tqila ma nispjegawha. Nuża l-kelma kontemplazzjoni għaliex hija ħafna l-qalb it-tradizzjoni tagħna Karmelitana. Però fi kliem sempliċi l-kontemplazzjoni tfisser l-għaqda ma' Alla, ħajja ta' intimità ma' Alla. Il-karizma tagħna hija t-taħdid ma' Alla, l-konverzazzjoni kontinwa ma' Alla. Ġifieri il-Karmelitan msejjaħ biex kontinwament jgħix fil-preżenza ta' Alla, f'intimità miegħu u fih biberija miegħu. Din il-qalba. Tajjeb. Issa il-mess li wassanna l-kontemplazzjoni, Santa Teresa ta' Ġesu sejjaħlu l-bib tal-kontemplazzjoni huwa t-talb. U propju għalhekk minħabba li għall-Karmelitan l-aċċess għall-kontemplazzjoni huwa t-talb. Propju minħabba fekk l-Ordni Karmelitan żviluppa skola ta' talb, nistgħu ngħidu l-Karmelu huwa skola ta' talb fil-fatt. Żviluppa tradizzjoni sħiħa spiritwali dwar it-talb. Ħafna mill-qaddisin tagħna u mill-mistiġi tagħna dan kien il-kontribut li taw il-Knisja, ġifieri talin dwar kif wieħed għandu jitlob, kif wieħed jidħol f'relazzjoni ma' Alla. Ġifieri t-talb huwa għall-Karmelitani il-mezz privileġġjat li iwassalna l-kontemplazzjoni. Però kif kien qed jgħid Father Joe u jirrakkonta il-bidu tal-ordni, il-Karmelitani bdew bħala eremiti, ġifieri għall-ewwel ma kinux daqshekk ħanajdu hekk maqudin flimkien, ġifieri kull wieħed kien eremit tar-rasu, però mbagħad huma resqu lejn il-Patriarka ta' Ġerusalemm San Albert li ġabarhom f'komunità, ġabarhom fi fraternità. U allura hawnhekk nidħlu għal element ieħor tal-karizma tagħna li huwa l-ħajja ta' flimkien. Di tfittxija għal Alla, di l-għaqda ma' Alla, naqsmuha wkoll bejnietna bħala komunità, bħala fraternità. Ġifieri nħossuna msejħin ukoll biex inkunu sinjal tal-importanza tal-kontemplazzjoni u tat-talb fil-ħajja tal-bniedem, imma anki wkoll sinjal ta' fraternità. F'dinja fejn forsi hawn tant firdiet, konflitti, f'dinja fejn ngħixu dik li l-Papa jsejħilha l-globalizzazzjoni tal-indifferenza, hekk aħna msejħin biex inkunu profeti, sinjali ta' fraternità, promoturi tal-fraternità. L-ewwel nett bil-ħajja fraterna tagħna stess, ġa qed inkunu kelma, ġa qed inkunu xhieda, imma anki mbagħad billi dil-fraternità tagħna niftħuha anki għall-poplu ta' Alla. U hawnhekk niġu għat-tielet element tal-karizma tagħna li huwa is-servizz, il-qadi. Kif nafu mill-Vanġelu il-qadi huwa element essenzjali ħafna fil-ħajja nisranija u wkoll fil-ħajja karmelitana. Issa b'servizz nifhmu l-ewwel nett li aħna nkunu fil-qalb tal-Knisja, preżenti f'nofs il-poplu ta' Alla, kif naraw fil-fatt Malta u ġver aħna preżenti fil-parroċċi pereżempju, għandna l-iskola, għandna preżenza fl-università, dawn huma kollha modi kif aħna nkunu preżenti f'nofs il-poplu ta' Alla. Però aħna l-ewwel nett li nkunu f'nofs il-poplu ta' Alla ma jfissirx biss li norganizzaw attivitajiet, li namministraw strutturi, ma jfissirx dan biss. Is-servizz tagħna huwa li ngħinu lin-nies ukoll jarfu is-sejħa li Alla jagħmlilna għall-kontemplazzjoni, għall-ħajja ta' għaqda miegħu, u ngħinuhom iduqu huma stess jagħmlu esperjenza huma stess ukoll ta' għaqda ma' Alla. Ngħinu li niffaċilitaw jiġifieri allura r-rapport ta' ħbiberija tan-nies ma' Alla. Kif qal Father Joe aħna m'għandniex missjoni partikulari, m'għandniex appostolat wieħed li aħna nispeċjalizzaw fih. Tajjeb, ma pereżempju m'għandniex biss l-edukazzjoni, jew inkella mhux naħdmu biss fl-isptarijiet, tajjeb. Ġifieri aħna fejn skont il-ħtieġa tal-Knisja lokali fejn inkunu aħna nagħtu s-servizz tagħna hemmhekk. L-importanti huwa li f'kull servizz li nagħtu aħna nintroduċu n-nies għal din il-ħbiberija ma' Alla. Dan hu li jagħti timbru partikulari lis-servizz tagħna, lill-apostolat tagħna li aħna ngħinu n-nies jidħlu f'din ir-relazzjoni ma' Alla, niffaċilitaw il-ħbiberija tan-nies ma' Alla. Però aħna is-servizz mhuwiex biss dak li nagħmlu direttament man-nies, imma meta aħna qegħdin nitolbu, meta aħna qed niċċelebraw pereżempju liturġija tas sigħat flimkien,
Meta aħna qegħdin nagħmlu t-talb personali privat tagħna kull wieħed, dak ukoll huwa servizz lill-Knisja. Ġifieri l-interċessjoni pereżempju, it-talb għall-poplu ta' Alla, anki x-xhieda fraterna minnha nfisha, il-fatt li kif ngħixu huwa diġà kelma, profezija ta' fraternità, dan ukoll diġà huwa servizz, però apparti dan mbagħad ukoll hemm dik il-ħidma diretta kif semmejt, mhux vera, f'nofs il-poplu ta' Alla. Però nixtieq nerġa' immur għal minn fejn bdejt jiġifieri. Il-qalba hija tibqa' dejjem laqda ma' Alla, l-kontemplazzjoni li tesprimi ruħha, turi ruħha fit-talb, fil-fraternità u fis-servizz tal-poplu tal-Alla, fil-ħajja f'nofs il-poplu tal-Alla. Però mill-ġdid terġa' twassalna mbagħad għall-kontemplazzjoni. Hekk f'dan il-kuntest ta' kontemplazzjoni, x'inhi l-importanza tal-lezzjo divina, il-meditazzjoni fuq il-kelma ta' Alla? Kif kont qed ngħid l-ewwel il-Patriarka San Albert ġabar l-ewwel Karmelitani f'komunità u tom għamla ta' ħajja, dik li nsejħula r-regola. U l-ewwel nett regola stess mimlija referenzja għall kelma tal-Alla. Nistgħu ngħidula r-regola stess tagħna hija kważi lezzjo divina. Regola stess. Però f'kapitlu minnhom Sant Albert jgħidilna li l-okkupazzjoni ewlenija tal-Karmelitan trid tkun li lejlu nar jaħseb fil-liġi tal-mulej u jisar fit-talb. Jaħseb fuq il-liġi tal-mulej, ġifieri prattikament jagħmel il-lezzjo divina. Tajjeb. Li sa dak il-mument, sa dak iż-żmien li fih kien qed jibda l-Ordni Karmelitan, qed ngħidu hawnhekk fil-Medjuevu, il-lezzjo divina nistgħu ngħidu li kienet il-forma ta' talb l-iktar komuni fil-ħajja reliġjuża, fil-monasteri u fil-kunventi. Kif semmejt it-talb huwa l-bieb għall-kontemplazzjoni u l-lezzjo divina hija l-iktar forma ta' talb għal qalb il-Karmelitani hekk li huma jagħmlu użu minnha appuntu biex permezz tagħha ikollna l-aċċess għal ħbiberija ma' Alla, l-kontemplazzjoni. Lezzjo divina tfisser talb il-kelma ta' Alla. L-iskrittura hija wieħed mill-modi privileġġjati li bih Alla jkellimna. U jekk inti tidħol f'relazzjoni ma' xi ħadd, ġifieri li tikollok mumenti li fihom inti titlaq kollox, toqgħod ma' dik il-persuna u tismagħha. Jekk inti qatt ma tismagħha dil persuna u ma tidħolx fi dialogu magħha, ma titħaddidx magħha, mhux se tinbena relazzjoni, mhux se tidħol fi ħbiberija, mhux se ssir tafa l-persuna, mhux se jkun hemm hekk skambju, mhux vera. U l-lezzjo divina għalhekk hija importanti allura għalina l-Karmelitani għaliex permezz tagħha aħna nisimgħu lil Alla u nwiġbuh, nidħlu fi dialogu miegħu. Naraw kif Alla jaħdem, kif Alla ħadem fl-istorja tas-salvazzjoni, kif Alla ħadem fl-istorja ta' Iżrael pereżempju, kif Alla ħadem fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. U allura minn hemm aħna nitalmu narfu kif jaħdem Alla fil-ħajja tagħna, narfu nindunaw bis-sinjali tal-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna personali, fil-ħajja tagħna bħala komunità Karmelitana, fil-ħajja tagħna fis-soċjetà Maltija, fil-Knisja Maltija. Minnaw tiġi l-importanza tal-lezzjo divina, tajjeb li hija l-kelma ta' Alla u allura hija metodu importanti li permezz tiegħu nisimgħu lil Alla jkellimna. Father Joe, fid-dinja tal-lum, x'għandu jħajjar ġuvni jew tfajla biex tħalli kollox u tingħaqad mal-Ordni Karmelitan? Hija challenge kbir il-ħajja konsagrata hija challenge minn nfisha, però hija wkoll rigal sabiħ li wieħed jiftaħ qalbu għal mulej. U l-mulej jagħmlilna ħafna stedinijiet. Jekk il-bniedem, jekk iż-żagħżugħa li jħoss li jixtieq jikber f'din ir-relazzjoni tiegħu mal-Alla, għax minn hemm tibda ġifieri, jekk jiftaħ qalbu għaliha u jara illi jixtieq jgħix din il-ħajja mhux waħdu naturalment ma flimkien ma' oħrajn u jkun tkun ta' esperjenza sabiħa fi fraternità u li permezz tagħha aħna nkunu għas-servizz ta' xulxin u tal-poplu tal-Alla. Din hija hekk ħerqa illi l-mulej jitfaħħa u ma għandux wieħed jibża minnha. Ġifieri hija xi ħaġa li tkabbar il-ferħ ta' min jismagħha, ta' min jilqagħha. U hija avventura sabiħa.
meta tkun għadek żgħir tibda tgħid imma jien kif jista' jkun ħanasal u wieħed jibda jaqta' qalbu, eċetera. Tħalli xejn ifixklek, tħalli xejn jaqtalek qalbek. Mira li il-mulej jekk kemm il-darba lilek sejjaħlek dik il-kuraġġ u l-għajnuna tiegħu. Imma din l-avventura jekk tħoss li qed imissek il-mulej qed jistiednek, itlob fuqha għamel kuraġġ, tkellem ma' xi ħadd u imxi miegħu ħalli jakkumpanjak bħalma Giuseppi akkumpanja l-Ġesu u bħalma tant qaddisin waslu għal biex għexu l-vokazzjoni tagħhom u dejjem kellhom il xi ħadd jikkumpanjhom. U din hija jekk stedina li nagħmel lil min qiegħed iħoss li Alla qed jagħmillu stedina biex ma jaqtax qalbu jitkellem ma' persuna li għandu fiduċja fiha u li biex tgħinu ħalli bil-mod il-mod jaraf din il-vokazzjoni. Din hija l-istedina li aħna nagħmlu lil dawk li l-mulej qed isejħilhom u jaqtawx qalbhom. Ma jagħmlu kuraġġ u b'dedikazzjoni tefgħu. Mbagħad il-mulej jurihom it-triq ukoll għal veru ħajja karmelitana. Father Joe, Father Ivan, grazzi ħafna. Grazzi.